Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal, għaliex ma ġibtunix l-ewwel darba? Għax forsi mhux żgħid leħni? Jien qedtilkom hello, imma qedtilkom bidejja. Illum se niskopru il-lingwa speċjali ħafna. Aħna mdorrijin nitkellmu bil-Malti jew bl-Ingliż u nużaw ħalqna biex nagħmlu hekk bħalma qiegħda nagħmel jien bħalissa. Imma hemm ċertu nies madwar id-dinja li huma nieqsin mis-smieħ, jiġifieri ma jisimgħux. Allura ħafna min-nies li huma nieqsin mis-smieħ għandhom l-għażla li jitgħallmu l-lingwa tas-sinjali. F'Malta, in-nies nieqsin mis-smieħ jużaw lingwa speċjali ħafna. Jużaw il-lingwa tas-sinjali Maltija. B'hekk f'Malta għandna 3 lingwi uffiċjali: il-Malti, l-Ingliż u l-lingwa tas-sinjali Maltija. Din il-lingwa hija lingwa għal-Malti u l-Ingliż, però minflok vuċi tuża idejn, l-espressjonijiet tal-wiċċ u ġesti biex tkun tista' tgħid dak li għandek tgħid. Allura minflok jisimgħu il-kliem huma jaraw il-kliem permezz tas-sinjali. Hija lingwa sabiħa immens. Issa kważi żifna bl-idejn. U tafu xiex? Tajjeb ħafna li aħna nitalmu ftit minnha. Illum Zizi tinsab ġewwa l-klassi tal-iskola. Miss Claire qed tispjega li ħadd tkun qiegħda tingħaqad studenta ġdida fil-klassi. Ara, waslet? L-istudenta tidħol kwieta fil-klassi. Kemm tidher mistħija. Miss Claire qiegħda tintroduċiha lill-klassi kollha. Tfal, illum se tingħaqad magħna studenta ġdida, Teresa. Teresa qed ixxejjer lil kulħadd u tara li hemm post vojt ħdejn Zizi u tibda mixja leh. Hello! tgħidilha Zizi. Imma Teresa ma tirrispondix. Minflok tibda toħroġ l-affarijiet tal-iskola fuq il-mejda. Pitazz, lapes u riga. Issa Zizi konfuża. Għala mhux tkellima lura Teresa. Mhux sew? Qed tipprova tagħmel ħabiba ġdida u mhux qed tagħti kasa. F'daqqa waħda tiġi Miss Claire ħdejn Zizi. Teresa hija nieqsa mis-smieħ u mhux qiegħda tisimek. Jekk tixtieq li tkellima, ipprova tebtbilha fuq spallitha. Qed tispjegala Miss Claire. Malli tisma' hekk, Zizi tħossha ftit ħażin. Bdiet taħseb li Teresa ma tridx tkun il-ħabiba tagħha, imma dan mhux il-każ. Zizi tieħu l-parir ta' Miss Claire u tebteb fuq spallejn Teresa. Teresa tħares lejn Zizi, konfuża. Issa Zizi taf x'għandha tagħmel? Ħaxxejjer lil Teresa. Teresa titbissem u xxejjer lura. Zizi titbissem lura u tibda tikteb xi ħaġa fuq biċċa karta. X'qed tikteb Zizi? F'daqqa waħda tgħaddi l-karta lil Teresa. Ara x'hemm miktub. Qed issaqsi lil Teresa jekk trix tkun il-ħabiba tagħha. Teresa titbissem u xxengel rasa, iva. Zizi qed tħossha ferħana li għamlet ħabiba ġdida. Hello. Grazzi. Saħħa. Jekk jogħġbok. Hello, jien jisimni Zizi. Jien inħobb il-kulur blu.
inħobb nirkeb rota f'ġranet sbieħ. Int min int għandi pjaċir. Hello, jien jisimni Baba. Inħobb nikol il-ħaxix. Naf nsajjar ħafna ikel bnin. Int min int għandi pjaċir. Tfal, tridu tgħinuni? Għandi żewġ stampi li huma xi ftit differenti minn xulxin, imma ma nistax insibhom. Tistgħu tgħinuni ftit? Iva, mela tlaqna. Dawn huma ż-żewġ stampi. Hemm 3 affarijiet differenti. Lesti? Ara ġej. 1, 2, 3. Indunajtu x'hemm differenti? Ħasbuha sew. Fiż-żewġ stampi qed naraw lil Zizi fil-klassi. Imma x'hemm differenti tfal? Hekku, fl-istampa tal-lemin, Zizi għandha ċoff fuq rasa. U t-tieni differenza? X'taħsbu tfal? Iva, Zizi għandha wieħed mill-kuluri tagħha differenti minn kif suppost. U l-aħħar wieħed. Kemm intom bravi! Fuq il-whiteboard ta' Miss Claire hemm tpinġija ta' fjura fuqha. Proset tfal, sibtuhom kollha. Ikkaħjar, iż-żewġ ritratti jaqblu issa. Prosit tfal! Skoprejna id-dinja tal-lingwa tas-sinjali Maltija. Ftakru, dinja waħda mill-lingwi uffiċjali ta' pajjiżna. Ġifieri hija importanti daqs il-Malti u l-Ingliż. Meta nitalmuha, nkunu nistgħu nikkomunikaw ma' oħrajn li huma nieqsin mis-smigħ, jew ma' oħrajn li jużaw din il-lingwa biex nikkomunikaw biex ħadd ma jibqa' waħdu u kulħadd ikollu l-ħbieb. Jiena narakom għall-avventura li jmiss. Ciao ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna